Artur Galea Salamone fisem il-moviment Żwieġ bla divorzju qal li jkun aħjar li pajjiżna juża l-enerġiji tiegħu biex tinħoloq koalizzjoni favur il-familja għaliex familji b'saħħithom jiffurmaw soċjetà b'saħħitha. Mistoqsi x'alternattiva teżisti għal dawk li għandhom iż-żwieġ imkisser, Artur Galea Salamone qal il-moviment tiegħu ma twaqqafx biex jipproponi manifest dwar x'jista' jsir, iżda biex jigwida lin-nies fuq il-mistoqsija kif proposta fir-referendum. L-alternattiva intom forsi ma tkomx f'moħħkom għal dawk li għandhom iż-żwieġ tagħhom diġà tkisser. ċa rispondejtek il-mistoqsija għaliex intkom li qed tippruvaw tagħmlu tispustjaw l-argument minn fuq dak li għandu jiffoka qudiemu il-poplu. Il-proposta li l-poplu se jivvota fuqu hija jekk tagħmilx sens id-divorzju bla raġuni. Fost dawk li se jivvutaw fir-referendum hemm persuni li żwieġ tagħhom huwa diġà mkisser. Però fost dawk li se jivvutaw hemm nies li għandhom iż-żwieġ tagħhom mkisser. X'ha tgħidilhom? Diġà irrispondejtek, grazzi. Il-moviment Żwieġ bla divorzju appella biex qabel il-Parlament japprova l-liġi jsir studju dwar l-impatt li d-divorzju jista' jkollu fuq il-familji.